L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta beda jimplementa programm ta' elettrifikazzjoni tal-mitjar b'investiment ta' 12.5 miljun euro. Il-proġett għandu jitlesta sal-2028. Il-kumpanija li tmexxi l-ajruport qalet li l-proġett jinkludu l-installazzjoni ta' 35 sistema ta' hatchpad li se jipprovdu elettriku dirett lill-ajruplani waqt li jkunu pparkjati fil-mitjar. Dan se jippermetti li jitneħħa l-użu ta' ground power units li jaħdmu bid-diesel u bekk jitnaqsu l-emissjonijiet ta' diossidu tal-karbonju. L-ajruport qal li l-programm mistenni jevita medja ta' 1000 tunnellata emissjonijiet fis-sena. F'żoni fejn l-installazzjoni ta' dawn is-sistemi mhijiex teknikament possibbli, se jintużaw dawk magħrufa bħala GPUs mobbli li jaħdmu bil-batteriji. Se jiġu installati wkoll 20 charging point għal dawn is-sistemi u 15 charging point oħra għal coaches elettriċi użati mill-ground handlers. Il-programm jinkludu wkoll titjib fl-infrastruttura elettrika tal-ajruport b'5 substations ta' voltaġġ medju, 2 generators u netwerk elettriku ġdid. Il-kap tad-Dipartiment ta' Sostenibilità u l-Analitika fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Justin Baldacchino, qalet li dan il-proġett jagħmel parti minn roadmap USA sabiex l-ajruport ikompli jnaqqas l-emissjonijiet u jispandi l-użu tal-enerġija nadifa. Il-proġett qed jiġi kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea permezz ta' qutja ta' 5.4 miljun euro taħt il-programm Connecting Europe Facility.